Il-Kunsill Lokali tal-Qala qiegħed jopponi mill-ġdid il-bini ta' kamra antika f'Ħondo Rummin b'metodi moderni li faċilment jagħmlu l-ħsara lill-ambjent rurali taż-żona li llum tgawdi minn protezzjoni speċjali wara intervent dirett tal-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela. Dan il-każ ġdid jitratta applikazzjoni ta' żvilupp propost mill-istess kumpanija li fil-post ridet lukanda b'110 tikmamar skont il-pjani lokali fi żmien Gonzi BN biex kamra rurali li jingħad inbniet fl-1904 tinħat kompletament wara li parti minnha sfrondat. Qed jiġi rakkomandat mill-case officer li l-applikazzjoni li tisħaq li l-kamra tinbena mill-ġdid b'metodi oħrajn minn dawk oriġinali li jfisser li l-inġenji jagħmlu ħsara li żona protetta tiġi rrifjutata. Il-Kunsill Lokali tal-Qala wkoll qed joġġezzjona li l-binja tinħat u ssir waħda mill-ġdid simili għal dak espress fir-rapport tal-case officer iżda minflok tinbena mill-ġdid b'mod manwali il-parti li sfrondat. B'hekk tiġi preservata wkoll l-oriġinalità tagħha. F'kumment lil One News is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg spjega x-xewqa tal-Kunsill. Aħna bħala konsil ma nsibux oġġezzjoni li titranġa, li ksibna oġġezzjoni li din ridu jwaqqewha timbina bil-kanton minn ġewwa u jagħmlu l-covering fuq barra. Ħaġa li tibdilha totalment kif tidher. F'seduta quddiem l-awtorità tal-ippjanari tlieta filgħodu intalab li d-deċiżjoni dwar l-applikazzjoni tiġi posposta. Fid-dawl ta' ċirkostanzi li qed ikun irrekomandat li din tiġi rrifjutata la darba intervent simili wkoll jista' joħloq preċedent qawwi għal żvilupp ieħor fiż-żona.